Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se ssir konsultazzjoni pubblika dwar il-bidla fil-leġiżlazzjoni favur it-tisħiħ fis-settur tal-volontarjat u ħabbar dan waqt l-ewwel laqgħa tal-Kabinett man-nies għal din is-sena li saret fid-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi u ddiskutiet is-settur tal-volontarjat. Waħda mit-temi li għandna fuq l-aġenda tal-Kabinett hija diskussjoni dwar dokument ta' konsultazzjoni biex nkunu nistgħu insaħħu is-settur tal-volontarjat. U għalhekk ridna li propju qabel tibda din is-seduta tal-Kabinett u niddiskutu dak li għandu joħroġ bħala dokument ta' konsultazzjoni saħansitra nisimgħu direttament minn dawk involuti fis-settur. F'din il-laqa, il-Prim Ministru Robert Abela sema minn bosta volontiri f'dan is-settur minn setturi varji fosthom mill-qasam ambjentali, sportiv, kulturali u dawk li jaħdmu mat-tfal u maż-żgħażagħ. Kruċjali l-enfasi hemm fuq l-importanza tal-konsultazzjoni pubblika għaliex l-esperjenza għalmitna li kull meta nikkonsultaw, kull meta mmorru għand il-poplu biex inħabtu miegħu l-idejat ta' dak li qegħdin nipproponu, ir-riżultat finali jkun dejjem wieħed aħjar. Il-Prim Ministru sostna li s-settur tal-volontarjat u sieb strateġiku għall-Gvern fl-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna kompla li dan mhux biss weda elettorali iżda appoġġ biex dawn jibqgħu għaddejjin. Dr. Abela sostna li s-settur tal-volontarjat importanti waqt li dawn il-bidliet se jfissru f'inqas burokrazija u simplifikazzjoni fil-proċessi biex ikunu irreġistrati u anke biex jibbenefikaw mill-fondi disponibbli. Gvern jibqa' kommess li jiffaċilita il-ħidma tas-settur volontarju permezz tat-tisħiħ tal-appoġġ finanzjarju iżda mhux biss. Nemmnu illi neħtieġu bidliet bżonn jużi li se jkunu qegħdin jinjettaw aktar enerġija u ħidma fis-settur tant importanti tal-volontarjat. Dr. Abela saħaq li hemm passjoni biex wieħed itejjeb dan is-settur u qal li l-Gvern u konxju mill-isfidi li jaffaċċjaw fosthom dawk tan-nuqqas ta' riżorsi. Il-Prim Ministru sostna li fil-manifest elettorali Malta flimkien il-Gvern immexxi minnu wieħed li jkun hemm binjiet pubbliċi imsejħa bħala NGO hubs li jinkrow brati vantaġġjużi u inqas mira tas-suq. F'din il-laqgħa tal-Kabinett tkellmet ukoll il-Ministru responsabbli mill-volontarjat Giulia Farrugia Portelli li sostniet li l-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla għal laqdiet volontarji fosthom permezz tal-ħidma biex tonqos il-burokrazija. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli sostniet kif il-Gvern qed jinvesti u jsaħħaħ it-tlet one-stop shops li hawn miftuħa madwar il-pajjiż u ħabbret li dalwaqt se jiftaħ one-stop shop ieħor f'Għawdex waqt li għaddejja ħidma biex jinfetaħ ieħor fin-nofsinhar tal-pajjiż kif tħabbar fil-budget għal din is-sena. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli tennit li proġett ieħor f'dan is-settur u dak tal-Volunteer Bank li se jkun qed jiġi mħabbar mill-Gvern aktar tard din is-sena. Kif se jaħdem? Jekk perit, avukat, awditur, mastru daxxa ixin il-professjoni. Li wieħed m'għandux iċ-ċans illi imur darbtejn fil-ġimgħa faqda volontarja ma jgħid jien nista' nagħti 10 sigħat mis-servizz tiegħi b'xejn għal kwalunkwe NGO li għandha bżonn dak is-servizz. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat sostniet li diġà hemm uħud mill-kumpaniji l-kbar li lesti jagħtu lif lil ħaddiema tagħhom biex joffru servizz lill-volontarjat.